Inselmilkom, illum it-3-5 ta' Mejju nilqakom għal Quddiesa u talba ta' Rużarju mmexxija mill-Arċisqof tal-Arċisqof jikkonċelebra dun Jimmy Bonnici li wara l-Quddiesa ser jitlob ir-Rużarju. Illum nitolbu għall-ommijiet u l-missirijiet kollha biex fil-familji tagħhom u ma' wliedhom ikunu rajja skont il-qalb ta' Ġesu. Nitolbu wkoll għal dawk li qed jitolbu li jsiru ġenituri u nresqu t-talb tagħna għalihom bl-interċessjoni ta' Omna Marija. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti ew narfu ħtijietna biex niċċelebraw kif jixraq il-misteri Quddiesa. Int mallem tajjeb tagħna mulej ħnina. Int raj tajjeb tagħna Kristu ħnina. Int sultan ħanin tagħna mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox aħna qegħdin nagħtu qima lil misteru tal-qawmien tal-mulej għal ħajja. Għamel li jkun jistħoqilna nġarbu l-ferħ tal-fidwa tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien dawk li kienu xterdu minħabba l-persekuzzjoni li kienet għamet minħabba Stefnu waslu sal-Feniċja, sa Ċipru u sa Antjokja u ma kienu jxandru l-kelma lil ħadd ħlief lil-Lut biss. Imma xi wħud minnhom kienu minn Ċipru u minn Ċireni u dawn meta ġew Antjokja bdew ikellmu wkoll lill-Griegi u jxandrulhom l-Evanġelju tal-mulej Ġesu. U qid il-mulej kienet magħhom u kbir kien l-att ta' dawk li jemmnu u daru lejn il-mulej. L-aħbar ta' dan waslet f'widnejn il-Knisja ta' Ġerusalemm u għalhekk bagħtu lil Barnaba sa Antjokja. Meta dan wasal u ra l-grazzja ta' Alla, feraħ u beda jħeġġiġhom biex jibqgħu brieda sħiħa maqdin fil-mulej. Għaxu kien raġel tajjeb, mimli bl-Ispirtu Santu u bil-fidi. U ġimgħa kbira ta' nies ingħaqdet mal-mulej. Imbagħad Barnaba telaq lejn Tarsu ifittex lil Sawl u meta sabu ħadu Antjokja. Għaddew sena sħiħa flimkien fil-Knisja u għallmu kottra kbira ta' nies. Kien f'Antjokja li d-dixxipli għall-ewwel darba sejħulhom Kristjani. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej ben għal Sion fuq l-oljiet imqazza u jħobb il-bibien tagħha aktar mill-lamajjar kollha ta' Ġakob. Qobel ta' Alla ħwejjeġ sbieħ u jgħid fuqek flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Not il-Rahab u l-Babilonja ma' dawk li jarfuni. Araw in-nies tal-Filistja, Tir u l-Etjopja, dawn twildu hemm. U għal Sion jingħad il-koll il-wieħed u l-ieħor twildu fiha. U Alla lol innifsu iwettaqa f'posta. Flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jikteb il-mulej fil-ktieb tal-popli, dan twilet hemm, u jannu huma u jisfnu daw kollha li jagħmru fik. Flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u
huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'Ġerusalem ħabtet il-festa tal-konsagrazzjoni tat-Tempju. Kienet ix-xitwa u Ġesu kien miexi min-naħa l-oħra tat-Tempju fil-loġġa ta' Salamun. Il-Lut daru miegħu u qalulu: kemm se ddum taqlalna ruħna jekk int il-Messija jgħidilna ċaru tont. Weġibhom Ġesu: qedtilkom u intom m'emmentux. L-għemejjel li nagħmel jien fis-semm missieri jiġdu għalija, iżda intom ma temnux għax m'intomx min-naċ tiegħi. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom u huma jimxu warajja. U jiena nagħtihom il-ħajja ta' dejjem, huma ma jintilfu qatt u minn idejja ma jaħtafhom li ħadd. Missieri li ta'hom li huwa akbar minn kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom minn id il-missier. Jien u l-missier aħna ħaġa waħda. Il-kelma tal-mulej. Il-festa tal-konsagrazzjoni tat-Tempju kienet festa għażiża ħafna minn dejjem għal poplu Ludi. Kienet festa li tfakkar ukoll ir-rebħa tal-poplu Ludi fuq tentattiv li inessihom il-fidi ta' missirijiethom. Kienet it-tifkira tal-meta il-Makkabej reġgħu ħadu it-Tempju f'idejhom u ikkonsagraw lill-mulej. F'dan il-kuntest il-Lut jistaqsu lil Ġesu dwar l-identità tiegħu. Jekk inti il-Messija, għajdilna ċar u tont. Il-mulej fir-risposta tiegħu ma jiċħadx imma jikkonferma l-identità tiegħu. Qedtilkom imma intom ma temnux. Mhux biżżejjed li Ġesu juri min hu. Mhux biżżejjed li l-mulej jarrafna anke il-ħajja intima ta' Alla, għax hu li jarrafna li Alla huwa wieħed fi 3 persuni, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. L-għarfien li wassalna huwa essenzjali u jiġi minnu biss, imma jirrikjedi r-risposta tagħna. Qedtilkom, imma intom temnu. Biqsim il-qalb il-mulej jifhem li għalkemm għarraf l-identità tiegħu, il-kontemporanji tiegħu jew uħud minnhom ma jemnux. Ommu li sa mill-bidu, sa mill-misteru ta' tnissil tiegħu fil-ġuf tagħha, kienet taf l-identità ta' bina għax l-anġlu qalilha li kellu isaltan fuq it-tron ta' David, missieru li kellha semmih Ġesu għax kellu jifdi lil poplu tiegħu minn dnubithom. Marija kellha l-għarfien tal-identità ta' bina, imma wkoll għamlet il-pass tal-fidi. Dan ix-xahar ta' Mejju aħna nikkontemplaw il-ħarsa ħelwa ta' Marija fl-istatwa tal-Madonna ta' Fatima, imbierka mill-qaddejta Alla Piju 12 li jiena xtaqt li nġibu hawnhekk fil-kappella għax-xahar ta' Mejju. Aħna nħarsu lejn il-wiċċ ħelu ta' Marija ejjew nifmu li mal-għarfien li kellha u li kien ġej minn Alla itati r-risposta tal-fidi. Il-mulej jgħidilna wkoll xi ħaġa li għandha
tikkunslana dejjem, mod speċjali meta aħna niftakru fl-eżis li ħallewna. Missieri ta' omli, aħna tal-mulej għaliex il-missier afdana fidejn liben. U ħadd ma jista' jaħtafhom minit il-missier. Aħna qegħdin fidejn tajba. Anke meta niżolqu fin-niexef jew nidimbu, il-mulej li naqqax isimna fuq il-pala ta' jdejh mhux se jitlaqna jekk aħna ma nitgerbux għax irridu, jekk ma nidilquhx aħna. U l-mulej jinsisti li l-qawwa li għandu l-missier hija l-istess qawwa li għandu wkoll. Jiena u l-missier aħna ħaġa waħda. Ejjew illum nitolbu bl-interċessjoni ta' Marija li għarfet u emnet li aħna wkoll narfu u nemnu. Ejjew nresqu t-talb tagħna bl-interċessjoni ta' Sittna Marija li ewwel nett tal-Qudusija tiegħu il-Papa Franġisku biex il-mulej jagħtih il-qawwa, l-għerf, id-den u l-Qudusija. Nitolbu. Isma'na nitolbuk, mulej. Nitolbu għall-isfijiet il-Presbiteri u d-Djakni kollha tal-Knisja biex aħna li lqajna s-sejħa li nkunu rajja tal-poplu qaddies ta' Alla ngħixu ta' rajja skont il-qalb tal-mulej. Nitolbu. Isma'na nitolbuk, mulej. Nitolbu għall-poplu qaddies ta' Alla biex hu li jaraf minnu Ġesu iħadnu bil-fidi, bit-tama u bl-imħabba. Nitolbu. Isma'na nitolbuk, mulej. Wara din il-Quddiesa llum se nmexxi l-funeral ta' saċerdot Aziz ta' dioċeżi tagħna, Monsignor Arthur Said Puluccino, u f'din il-Quddiesa nixtieq noffri wkoll talb u t-talb tal-Knisja b'suffraġġju tiegħu. Imma llum niftakru wkoll bħalma nagħmlu dejjem f'ħutna li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk, mulej. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna. U bl-interċessjoni qawwija ta' Ommok Marija tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax itjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għaddejn. Bil-misteru tal-allimman biti nata sem, fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna, fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax itjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għaddejn. Il-qana mulej Alla tagħna, li niedma qudiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju sejrin nofrulek. Naddafni mulej meżunieti u d-nuk tiegħi neħi.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqam bidejk sagrifiċċju tifħir u glorja ta' ismu għal-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għajt għanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħu lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. Bieħu li tiddaw li jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili. Għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna. U bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xogħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxelda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Monsinjur Arter Sajt Puluċino li joġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-mamudija mit fibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxoxta għal ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu.
kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'isma wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk murej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, jint li taħxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħelna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħelna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Namlu tqarbina tax-xewqa billi ngħidu flimkien din it-talba. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima Quddiesa li biha iċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għall-lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej, irroddu ħajr lil. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Tolbu Rużarju flimkien, interċessjoni ta' Marija. Kontemplaw l-ewwel misteru ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-demm. Issirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tieni misteru ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art.
ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġġib iżda ħlisna mid-dejn. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tielet misteru ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġġib iżda ħlisna mid-dejn. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw ir-raba misteru ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi s-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art.
ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw il-ħames misteru ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja l-ewwa ta' matana. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna tawwallina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Inna dwar dan it-trufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija.
Tlob għalina Quddieshom Alla, biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna bid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Daw ta' dejjem jidri fuqhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal tagħna. Missier Eternalla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddies Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina, imqazzhom Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-Grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-Qdussija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf ta' Alla li tneħħidnu biet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħidnu biet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħidnu biet tad-dinja. ħenna lina, Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, rażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja telfin tal-erwieħ. Amen. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk lil qimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Ġusepp Arus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Hekk naslu fit-tmiem dan il-moment ta' talb li jiġi mtenni l-lejla fil-5:30 fuq TVM2 għal dawk li ma setawx ikunu magħna fil-għodu. Nistedinkom insommu ruħkom aġġornati permezz tal-website tal-Arċidjoċesi ta' Malta www.knisja.mt. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni u nsellmilkom.